Il-ħat wara nofsinhar fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista se tittella maratona ġbir ta' fondi bit-tema paġna ġdida, attività importanti għal ħidma tal-partit, partikolarment fid-dawl tal-infiq meħtieġ biex iwassal aktar il-messaġġ tiegħu fost il-poplu. Il-maratona ġbir ta' fondi li se tibda fis-satejn se tsir ukoll fid-del tal-avvenimenti li żviluppaw fl-aħħar jiem bl-arrest fost l-oħrajn tal-ex Chief of Staff Kastilja u anke l-ewwel waħda li se tħares lejn l-elezzjoni ġenerali mistennija fix-xhur li ġejjin. F'kumment lil Net News, it-teżorier tal-Partit Nazzjonalista Mario Paul Ellul spjega li għall-partit l-għajnuna ta' kulħadd importanti biex jissaħħaħ u jkun gvern alternattiv. Dan anke b'xiri ta' apparat u sem aktar attiv fil-medja soċjali. It-teżorier tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif din biss mod wieħed kif il-poplu jista' jgħin finanzjarjament. Dan kif wieħed jista' jinvesti wkoll fil-partit bl-iskema ta' ċedoli li għadha miftuħa. Il-maratona tal-ħadd se ssir bħarsin ta' restrizzjonijiet marbuta mal-pandemija li qed ngħixu fiha bħalissa u min jixtieq jgħin jista' jagħmel dan billi jċempel jew jibgħat SMS kif ukoll online mis-sit elettroniku pn.org.mt/donazzjoni. Wieħed jista' wkoll jikkuntattja lil xi membru tal-Kumitat Sezzjonali tal-lokalità tiegħu.